finito? È finito? Dai, ragazzi. Dai, ragazzi. I don't know. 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 Kif intom tfal? Merħba l-darbohra jiena Miss u ħanaqralkom storja oħra li jisima Fenegris u l-alqa tal-karrotti. Kemm inħobbhom jiena l-karrotti! Intom tħobbuhom tfal? Sabiħa naħseb din l-istorja fuq il-fenek? Nixtieq inkun naf x'ħajjiġri, intom tixtiequ tkunu tafu. Iva, mela isimgħu l-istorja bħal joqdu attenti tfal. Fenegris u l-alqa tal-karrotti ta' Jennifer Spanjol. Ħanaqraw il-ħarsetta. Fenegris kien fenek salvaġġ jgħix ftit il-bogħod mill-alqa tal-karrotti li ma kien jaf biha ħadd. Ħliefu darba waħda u sejjer lura lejn il-bejta tiegħu iltaqa' ma' fenekan. Dan daħala f'rasu li jħodlu l-karrotti u jiskopri fejn il-alqa. Tgħid jirnexxielu jitħaq bih u jsir jaf fejn tinsab l-alqa tal-karrotti. Intom taħsbu tfal, jiena naħseb li iva. Fenegris kien fenek salvaġġ jgħix ġo bejta ħarira l-bogħod mill-alqa kbira tal-karrotti. L-għena tiegħu jaqbes u jdur mal-alqa għax din kienet tkun dejjem mimlija karrotti biex lesti biex jittieklu. Zaqqu kienet taqalu għal-karrotti Alla ħares mis-somlu. Darba waħda il-fenek qabad karrottu f'idu u beda jgermu. Kien tari baqta, ġifieri tajjeb ħafna u niżillu għasil ħagost jieklu. Beda jaħseb u jara kif se jġor kemm jista' jkun karrotti oranġo sbieħ u jleqqu lejn il-bejta tiegħu. Xtaq li meta sit l-alqa jaqla l-karrotti biex joħodhom il-pitkali u jkollu biżżejjed karrotti għal żmien twil biex jaħżen u x'vera. Dar dawra mal-alqa u gerrem karrottu wara ieħor sakemm zaqqu ħassa se tixpakka xkiel ħafna. Imbagħad ħataf kemm karrotti felaħ iżhom u tela jaqbes bihom lejn il-bejta tiegħu. Fit-triqtu lejn id-dar Fenegris iltaqa' ma' fenek. Kan fenek ieħor salvaġġ bħalu. Hekk kif rah dawk il-karrotti f'idu, fenekan rid ikun jaf minn fejn ġabhom il-karrotti. Fenegris ma rridx jgħidlu, beża' li jekk jikxef is-sigriet tiegħu nini isib aktar karrotti. Taħsbu li ser jinduna fejn qiegħda l-alqa jien naħseb li iva x'taħsbu intom? Ħanisma'kom. Issa naraw. Fenekan ma qatax qalbu baqa' jiffittaħ. Qallu jien naf balqa li tagħmel il-karrotti ħafna kbar minn dawk li ġbart inti. Tant huma kbar il-karrotti tagħha li b'waħda biss tgħaddi ġimgħa sħiħa. Trid tkun taf fejn tinsab din l-alqa. Fenegris kellu għajnejha kbar minn zaqqu kien zaqqiq ħafna. Malli sema bil-karrotti l-kbar zaqqu bdiet gerger u moħħu beda joħlom u jixxenna għal-karrotti fihom daqs qara ħamra.
fejn jibru karrotti aktar minn dawn. M'għandekx tambiha għalli tagħmel karrotti żgħar? Għallu Fenegris. Iva naf, imma dejjem tajjeb li tkun taf fejn tista' ssib aktar karrotti biex ikollok xi tgerrebawx. Trid infehmek kif tmur sal-għalqa tal-karrotti l-kbar. Staqsi Fenekan. Iva, mela għandi ġuħ ta' nama u dawn il-karrotti żgħar wis ma jservunix. Kollox sew, imma l-ewwel aħjar tħalli l-karrotti ta' jdejk hawn sakemm tmur fejn ser ngħidlek għax inkella ma tkunx tista' ġar il-karrotti kollha. Trid taqbad dik it-trejqa, iddur fejn lejn il-lemin, imbagħad terġa' ddur lejn ix-xellug, wara timxi dritta qalb il-ħitan tas-sejjieħ u tasal ħdejn kamra żgħira. Dur mal-kamra u tara grada sewda. Idħol taħta u ssibha m'hemm quddiemek. Grazzi ħafna, mawx bħalek sieħbi. Ara nisejjer għallu Fenegris. Imbagħad triħa l-karrotti kollha minn idejh, ħbihom fil-ġemp wara blata u lebbet il-fejn kien batu Fenekan. Hekk kif Fenegris dar mal-ewwel kantuniera u ma kienx qed jidher iżjed, il-fenek il-kannella x'taħsbu li jagħmel? Għandkom raġun. Ħadomlux vera naħseb jien ħanaraw. Il-fenek il-kannella kien pront ħata fil-karrotti ta' sieħbu minn wara l-blata u tela jiġri bihom lejn il-bejta tiegħu. Mil-banda l-oħra, Fenegris mar fejn qallu Fenekan. Imma l-għalqa tasbu li saba, anke jien naħseb li le. Ma sabiex, meta qata qalbu, idur fil-vojt mar lura biex jiġbor il-karrotti li kien ħalla wara l-blata. Imma lanqas il-karrotti ma sab. X'waħda din kien daħaq bih Fenekan? Bisni qedlu fejn l-għalqa tal-karrotti? Qal bejnu bejn ruħu. Irrabjatu bil-ġuħ Fenegris tela jiġri lejn l-għalqa biex jilħaq jiġbor fil-ftit karrotti qabel jiġbora sida. Din id-darba u sejjer lura lejn il-bejta tiegħu ma waqaf ikellem lil ħadd. Ma rridx lil xi ħadd isir jaf bis-sigriet tiegħu. Issintom x'taħsbu? Ser isir jaf, Fenekan fejna? Jien naħseb li iva. Araw, qed jistaħba wara s-siġra u kien tard wisq. Fenekan kien għadlu wassa bla ma seta jara ħadd. Issa kien jaf fejn kienet l-għalqa tal-karrotti. Tej darb'oħra min se jimli jażaqqu bil-karrotti. X'taħsbu? Issa li kieku tfal, li kieku qasmu l-karrotti bejnietom ma kienx aħjar, Jiena naħseb mhux vera. Mela oġbitkom l-istorja tfal. Issa li nixtieqkom tagħmlu tibatunna xi tpinġija ta' fenek u tistgħu forsi tpinġu xi xena mill-istorja li oġbitkom ukoll ħantikom idea wara li spiċċajna l-ktieb ħanurikom xi idea, okej tfal, li tistgħu tagħmluha id-dar. Grazzi ħafna niltaqgħu darb'oħra. Hawnhekk tfal ara għandi l-fenek u tistgħu tagħmlu għajnejn differenti. Taraw? Stampi, issidhom tistgħu tpinġuhom flok tagħmlu l-istampi. Tistgħu wkoll tipprintjaw u tagħmluh differenti. Taraw bil-velcro. Tistgħu wkoll tagħmlulu
ħalq kif joġob lilkom u tagħmluh kif tixtiequ intom. Qed taraw nistgħu nagħmlulu xi ċoff ukoll. Nispera li tagħmluha. U fors jekk tridu tfal tistgħu tibatunna dawn l-idejat tagħkom, it-tpinġijiet u forsi jekk tagħmlu xi fenek jiġbaħ lil da, tibatuhomna fuq l-email li ħanipprovdulkom. Grazzi ħafna.